Is-serata tajba eżisti l-spettaturi nilqakom għal Primetime. Primetime tal-lum hija edizzjoni straordinarja x'fil-fatt ser nospita hawnhekk l-artisti kollha li ser ikunu qegħdin fuq il-palk taċ-ċelebrazzjonijiet nazzjonali tal-ejlit l-ewwel tas-sena fil-Belt Valletta. Għalhekk iqbgħu hemmhekk ħamorru għall-waqfa żgħira ta' riklami kif niġu lura ser nilqgħu mill-ewwel l-akustik duo Charlou. Iqbgħu hemm. Is-serata tajba eżisti l-spettaturi fadal ftit iktar minn tliet sigħat sabiex inselmu l-sena 2018, però fuq kollox nilqgħu sena ġdida 2019. Il-lejla fil-Belt Valletta fi Pjazza San George iċ-ċelebrazzjonijiet nazzjonali tal-ejlit l-ewwel tas-sena. Tistgħu timmaġinaw x'atmosfera inkredibbli ser ikun hemm. Ovvjament ħafna u ħafna nies, atmosfera sabiħa, però fuq kollox ħafna artisti u ħafna mużika. L-artisti kollha li ser ikunu qegħdin fuq il-palk prinċipali qabel ma jmorru l-Belt Valletta ser jieqfu hawnhekk, ser jieqfu ħdejja, ħanħedu drink flimkien, ħanaddu l-awguri lil xulxin, naddu l-awguri tal-ejlit l-ewwel tas-sena lilkom ukoll. Ovvjament nisimgħu naqra x'għandhom preparat għalina għal-lejla, però fuq kollox insiru nafu naqri iktar is-sena 2018 kif kienet għalihom. Fuq il-park ta' Pjazza San George il-lejla jibdew kollox l-acoustic duo Charlou. Nilqgħu fostna. Inselmilkom. Kif intom? Awguri, is-sena tajba. Is-sena tajba. Tistgħu takkomodaw ruhkom, jiena qed nipprepara naqra malajr x'webs mix ħalli nkunu nistgħu nawguraw il-xulxin is-sena tajba bid-drink f'idejna u x'vera. Luke, is-sena 2018, anzi ħanpoġġilek kontra, is-sena 2019. Tista' tkun aħjar milli kienet is-sena 2018? Naħseb dejjem, nippruvaw dejjem. Dejjem target, nagħmlu target biex nippruvaw naċċivjah dejjem. Mhux hekk, isma' Josef, naf li s-sena 2018 tiegħek kienet speċjali ħafna, awguri, awguri. Awguri doppja anzi għalik Josef, għax Josef sar papa l-ewwel darba fis-sena 2018. Semmejtuha Lea May? Lea May. Meta twildet Lea May? F'September? 13 ta' Settembru. 13 ta' Settembru. Ek, dak il-ewwel miliet baby d-dar, kellkom bambin Ġesu ta' veru. Ejja, ikun xaħġa differenti, ju speċjali. Bis-sens ta'. Luke, x'tgħid lna fuq Josef hekk, father hands-on, kif inhu? Fem, l-ewwel esperjenza tiegħu, sa fejn le, ma qed imid tidejh jiġifieri. U hands-on to the full Josef hekk minn dak it-tip li tbiddel il-ħriq ibotilżu hekk, jiġifieri full. Kapaċi jsewwi kitarra mill-bidu għal aħes ma ma jbiddilx nefim. Oġbitni it-taqbila li għamil. Tipprova u tagħmel affarijiet u le jinnexxielek. Josef, ftit tal-ġimgħa qabel ma twildet Lea May, nidejtu l-aħħar music video tagħkom, Funk Noodle, ħa naraw silta flimkien. Isma' f'dak il-video kellna ċans naraw hekk il-groovy moves tagħkom, rajnikom tiċċaqal u rajnikom tisfnu. Josef, normalment inti minn dawk li tiftaħ id-dance floor hekk fejn tkun? Le, ma għall-okkażjoni bħal din hekk. Għax ma roll out għall-okkażjoni bħal din. Għall-okkażjoni bħal dik you do it, għax tagħmilha għax fl-aħħar mill-aħħar it's an entertaining piece. U t-tik ukoll id-diska kreattiva għandha ħoss hekk 70s funk daqsxejn elementi differenti fuqha. Iktar moderni u hekk u influenzi anke eqdem minn hekk. Toġobna ħafna l-biċċa tan-nofs fejn taqa' kwieta, hekk il-biċċa favorita. Għax fiha ritmi naqra differenti, fiha ftit lob il-kitarra hekk ħelu. Fakkarni ħafna f'Jimi Hendrix u hekk tifhem. Luke, fil-video narawkom qegħdin tisfnu ma' manikin. Il-koreografija f'idejk kienet dik jew għalli milek xi ħadd? Le, ftemnihom minn qabel il-mus. L-iktar biex inġibu l-manikin kien problema għax li tħiġġa minn barra t-tieqa tal-karozza sa qajlu oħra ħiġġa l barra ġifieri ġennata kienet ma. Hija kollox improvvizzat. Ma tippreferi tisfen ma' manikin jew tippreferi tisfen ma' persuna ta' veru?
Good question. Skont minn il-persu. Ekku, għax manikin ma jmerik għad, tu. Eżat, manikin ma jmerik għad. U ma manikin vera diffiċli biex tiżbalja wkoll. Ekku, ma kienet esperjenza sabiħa. Li terġa' tirrepetruha? Ma nafx, forsi in future jista' jkun. Il-lejla ħad tisfemma xi manikin fuq il-parki u le? Għandna żefjena lejla jew. Jo surprise. Ma nafx it-tinniex il-bajt. Kollo surprise. Kollo surprise. Isma, għandi dar ritratt tara Josef tiegħek nixtieq taraħ miegħi. U tgħidli naqra fi xi fakrek. Tajt korda u fuq l-istejġi eżatt ħanibdew song twila u tirkjedi xebalob. Ma tajt korda. Korda. Għaddej ma fil-verità dik il-korda kelli vera bżonna. Ma nistax indoq minn ħajra. X'kien fiha ħafna songs f'xurxin di medli ta' xi 10 minutes. X'kien tinqa' tal-korda ċertu soloing ma tkunx tista' tagħmlu. Look, kien qatat korda. Arajt, arajt, tallemna naħdmu fuqha, sa ġiet parti mis-setta. Bil-dilta fuq il-palk, indu naħmu n-nies. N-nies u x'għamlu n-nies? Iktar ħadu gost li nqatat. Iktar ħadu gost, nqatat dilta komplejna. Ix-xow baqa' għaddej u apprezzaw fil-verità. U biddilta mal-ajru kollox. Fi 30 sekonda diġà ħareġa mill-basket u reġa' tat tal-laħħa. Għax tal-prattika ma ġifieri għax normalment jaqtaw ħafna iktar kordi. Nisew il-kitarri u naħdem ma' bands oħrajn illi ġieli kollhom bżonn dal-ħsarat jissewgħu mal-ajr. Jekk ma nsewwix tiegħi mal-ajr nkun qed indoqq jiena speċjalment. Luke, jinqataw lek inqas kordi minnu? FM, dal-aħħar seħitni, għax bdew itiru. Fl-aħħar event li kellna niftakar inqatat li korda kelli sperki tal maħadmitx laqqas u rġajt mort lura. Ġifieri, u ma jgħidu li tal-limt nħok siebu issa fuqha. Xej, għajjintu kif jgħidu bil-Malti. Isma' lejla kemm il-korda ħanaqtaw Josef. Nispera ma tantx inqataw ta' ħanajlek. Kulem tliet erba' naħseb. Imma mhux ħaġa kbira ta' biex inqataw ra' kordi għax. Il-lejla. Ma partu mi xow, kollu. Il-lejla, xħan nisimaw? Nisimaw, xħan nisimaw? Songs originali. Songs entertaining. Nisperaw li nisimaw n-nis li kantaw l-ura. Ġveri għedin tissennaw n-nis li kantaw l-ura. Songs interactive. Appella li kom li taħtkunu għedin Piazza San Giorgio, ma għana palis għedin t-preparaw forsi biex li t-il-qom id-dar. Xarru l-u jridu jisimaw kom t-kantaw. Isma, ftaħtu s-sena 2018 il-belt, ftit metri il-fuq me Piazza San Giorgio. U l-lejla ħatal u kollox. Emmek, jina nirringrazzakom ħafna tal-li ġejtu t-naqdu miħaj. L-lejla niltaqa ma kom minnaw nuftit tal-minuti uħra, ovvjament backstage, għax jibda kollox minnaw ftit tal-minuti uħra. Grazzi tal-kontu miħaj, ir-risq għas-sena 2019. Intom il-telespettaturi, iqpo emmek, għax minnaw ftit uħra sejrin niltaqaw miktar artisti, fos l-oħrajn sejrin niltaqaw ma Pier Cordina u Corazon, ħajkunu għedina u għek Corazon se tkun edha t-prezenta meja ju Pier Cordina, ovvjament DJ li mandu bżon tal-ebda introduzzjoni. Qabel ma mmorru għal-riklami, mal-ajr nfakkarkom li għatantkom l-aħħar ċans li tittantaw xortikom sabiex terbħu dik il-coffee machine DeLonghi. Ġifieri jekk għandkom xi ritratt ta' xi qarib tagħkom ta' xi ħadd li jgħix fid-dar magħkom tal-maħbuba tagħkom eċetera li qiegħda rieqda, aqbdu batun ibatunna issa permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi Owen Bonnici u jekk tagħmluha tkunu qegħdin fiċ-ċans li terfu coffee machine DeLonghi grazzi għal Ultimate. Għalhekk minn hawnhekk nawguralkom u jalla tibdew is-sena hekk 2019 b'ħafna reħa ta' kafe d-dar u tqumu hekk vera enerġetiċi hux vera. Ħamorru għal naqra reklami kif niġu lura niltaqgħu ma' Pier Cordina u Corazon u iktar tard ma' jra losko.